Il-Kumpanija Tal-Gaming 888 lestiet il-proċess biex tirriloka Lejn Pajjiżna. Dan ħabru s-Segretarju Parlamentari Silvio Schembri waqt dibattitu fil-programm Xarabank tal-ġimgħa filgħaxija. F'kummenti li tal-One News, Schembri spjega li din hija waħda mill-akbar kumpaniji tal-gaming fl-Ewropa. Kumpanija enormi kbira li tħaddem madwar 1600 impjegat madwar id-dinja. L-kumpanija hija 888 li il-bieraħ stess issa akkwistat liċenzja Maltija u bdiet topera minn ġewwa pajjiżna. Schembri spjega li l-kumpanija hija biss waħda minn serje ta' kumpaniji li raw il-potenzjal ta' pajjiżna. Kif ukoll bdiet il-proċess biex ċertu operat ukoll li għandha barra pajjiżna tikkonċentra hawn Malta. Dan apparti nista' ukoll inħabbar illum li hemm 3 kumpaniji oħra kbar li diġà bdew il-proċess biex iġibu liċenzja ġewwa Malta u jirrilokaw mill-pajjiż li qegħdin joperaw bħalissa minn ġewwa Malta. Dan ifisser illi la darba dawn il-kumpaniji ilestu il-proċess ta' rilokazzjoni, Malta se tkun qed tospita l-akbar kumpaniji tal-gaming li hawn reġistrati fl-Ewropa. Nistgħu ngħidu li l-ikbar kumpaniji kollha li joperaw fl-Ewropa ħajkunu qegħdin joperaw minn ġewwa pajjiżna. Schembri qal ukoll li bħalissa il-Gvern qed jaħdem biex ikompli jkabbar dan is-settur billi jintroduċi f'pajjiżna oqsma oħra bħall-esports. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.